Wara l-ġurament tal-ħatra tal-Ministru Edward Zammit Lewis, il-Prim Ministru Joseph Muscat wieġeb ukoll għal numru ta' mistoqsijiet li sarulu mill-ġurnalisti fejn fost l-oħrajn tkellem dwar il-proġett tas Central Link. Bi kliem ċar, il-Prim Ministru spjega kif qed tingħata impressjoni żbaljata li se ssir xi ħerba ambjentali. B'ton sod iżda umli li lest li jisma' tħassib onest tas-soċjetà ċivili, Dr. Muscat qal li f'dan il-proġett il-Gvern ħa pass sensibbli tant li naqqas l-użu tal-art bi kważi 60%. Madankollu nnota li l-Gvern naqqas milli jirreaġixxi mill-ewwel dwar dikjarazzjoni skorretti li saru dwar dan il-proġett li fost l-oħrajn għandu lan li jnaqqas l-emissjoni fl-arja li joħorġu minn vetturi li jkunu imwaħħlin fit-traffiku. Il-Gvern għamel pass lura mill-proġett li kien propost minn amministrazzjoni oħra fl-2006 fejn kien ħajintuża kważi 60% aktar ta' art agrikola. Ġifieri dak kien pass lura u pass ta' sensibilità li tgħid in-nies kontra hemm gruppi li huma vokali ħafna kontra l-proġett u aħna rridu nagħtu każ dak li qed jingħad. Naħseb irridu nikkomunikaw aħjar, naħseb l-impressjoni li ħajinqalgħu dawk is-siġar il-kbar u ħassir xi ħerba kienet żbaljata ma reaġejniex b'mod mal-ewwel. B'reazzjoni għar-rapport konfidenzjali tal-Manival dwar attivitajiet relatati ma' ħasil ta' flus u finanzjament ta' terrorizmu, il-Prim Ministru reġa' kien ċar. Saħaq li mindu nħadem ir-rapport sal-lum, il-Gvern Malti ma qatx bidu fuq zaqqu, iżda diġà implementa għadd ta' rakkomandazzjonijiet li għad iridu jiġu iffinalizzati f'rapport li joħroġ uffiċjalment fil-ġimgħat li ġejjin. Għaliex ir-rapport għandu cut-off date ta' Novembru li għadda. Ben Novembru li għadda u llum il-ġurnata diġà saru ħafna mir-rakkomandazzjonijiet li qed jgħid dak ir-rapport perswas illi mingħajr ma nagħmel nikkummenta fuq il-kontenut tiegħu perswas li d-deadline li nataw mill-Manival lil pajjiżna ħad tkun biżżejjed biex dak kollu li qed jiġi rakkomandat iseħħ. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.